Jismu Salvu Dalli, ir-raġel li allegatament spara u qatel lill-ibnu f'Ħalaxaq, til biswit l-iskola ta' Ħalaxaq fi Triq il-Gudja, delitt li kollox jindika li beda minn tilwima familjari bil-missier jispiċċa joqtol it-tifel tiegħu stess. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 11 ta' filgħodu bir-residenti ta' Triq joħorġu minn djarhom maħsuda malli semgħu bil-kommozzjoni li nqalet. Net News jista' jikkonferma li fl-argument intużat arma u kien hemm ukoll sparatura fuq ġewwa ta' residenza. Il-vittma Antwan Dalli li għandu 37 sena miet fil-post. Il-pulizija fil-fatt ikkonfermat li Antwan Dalli inqatel fil-kamra tal-banju b'tir wieħed ta' arma tan-nar li ġiet elevata mill-pulizija. Nies minn Ħalaxaq qalulna li l-missier għandu 68 sena u għandu 3 tfal. Il-pulizija qed iżżomm lil Salvu Dalli arrestat. Fiż-żona tal-iskola l-ħin twil kien hemm preżenza kbira ta' pulizija tal-Arajju u mid-distrett ta' Żejtun. It-tim tal-forensika wettaq l-istħarriġ fuq ġewwa tar-residenza fejn seħħet din l-isparatura filwaqt li nfetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Rachel Montebello. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Dipartiment tar-Reati Maġġuri. Salvu Dalli huwa isem li mhux ġdid mal-Pulizija tant li fi frar ta' din is-sena kien tressaq il-qorti akkużati li attakka b'mus lill-eks mara ta' wieħed mit-tfal tiegħu. Dakinhar il-qorti kienet wissietu biex ma jidħolx f'aktar inkwiet.